Il-Ministru Jonathan Attard flimkien ma' segretarju parlamentari Andy Ellul ħarbu milli jirrispondu dwar il-kummenti li għadda l-eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat illi fetaħ il-kanuni fuq il-Partit Laburista meta ddikjara li il-Labor spiċċa maqtuħ mill-votant. Ma' Net News numru ta' ministri stqarrew illi ma jafux għal Joseph Muscat jew li kulħadd għandu il-perspettiva tiegħu. Filwaqt illi s-segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg tenniet illi l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju b'maġġoranza. Tħoss li Joseph Muscat kien korrett fid-dikjarazzjonijiet tiegħu? M'għandix idea. Joseph Muscat bażikament qal li l-Partit Laburista huwa maqtuħ mill-votant. Rom ibgħat li email u nirrispondi. Taħseb illi Joseph Muscat għandu raġun fid-dikjarazzjonijiet li jagħmel l-aħħar? Partit Laburista rebaħ din l-elezzjoni b'maġġoranza. Kulħadd ikollu apprezzament differenti, perspettiva differenti ta' riżultati u wieħed janalizzhom u jagħmel mill-aħjar li jista' bħala partit u bħala gvern. Jien ma naħsibx li huwa korrett li tgħid li aħna tajna minn man-nies jiena bħalma jagħmel. Tixed taqbel ma' Joseph Muscat? Jiena li naqbel illi wieħed irid kemm jista' jkun viċin in-nies. Inti taqbel ma l-aħħar dikjarazzjonijiet li jagħmel Joseph Muscat? Ma segwejt xejta. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa maqtuħ mill-votant. Jilli nista' ngħid illi sadorotu stess bajt naħdem flimkien mal-kollegi l-Ministri manka membri tal-Grupp Parlamentari propju naħdmu għal ġiet tal-poplu. Ġifier ma taqbilx miegħu. U għawġi kollu li qed ngħidlek huwa l-istatement tiegħu wieħed ċar ħafna. Fiż-żewġ elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju l-Partit Laburista tilef eluf ta' voti, dan apparti li tilef siġġu fil-Parlament Ewropew.